Kif intom hemm tiegħi? Arġajna l-tqajna bħas-soltu biex flimkien naqraw xi kliem u sentenzi bil-Malti. Tfal illum għandi s-sett 6.3. Jekk ikun hemm xi ħadd bidejkom tant aħjar, ħalli jkun jista' jaqraw li qegħdin taqraw sew. Mela tfal is-sett 6.3 għandu kliem illi huma xi ftit aktar twal. Se jkollna 6 ħsejjes u 2 ħsejjes tan-nofs se jkunu l-istess. Mela lura ħoss minnhom ħajmur mal-ewwel sillaba u l-ħoss ieħor se jmur mas-sillaba l-oħra. Mela, ħanibdew ħas-sud. Jiena se ngħid is-sillabi u l-kelma u intom se tirrepetu eżatt warajja. Dejjem, dejjem. Kisser, kisser. Zammew, zammew. Ged, dum, ged, dum. Ollew, ollew. Kesh, shum, kesh, shum. It-tieni pass tfal. Jiena se ngħid is-sillabi, intom se tgħidu s-sillabi miegħi, kif ukoll se tgħidu l-kelma. Dejjem. Kisser. Zammew. Geddum. Ollew. Kesh xum. Impass li jmiss fatt. Jiena se nurikom biss is-sillabi, intom se tgħidu s-sillabi ġo qalbkom u se taqraw il-kelma. Issa għandna l-kliem. Infakkarkom għas-soltu, l-aħħar 2 kelmiet se jkunu ta' sett 6.2. Jos it-tfal, issa ejjew ngħaddu ftit għas-sentenzi. Imħatra l-bindu bdejna il-vera sirtu taħfu taqraw. Jien qed naħseb id-darba l-oħra li se niġi, id-darba li ġejja, intom se tibdew taqraw lili. Mhux jien se naqra lilkom, sa kemm nerġgħu niltaqgħu. Saħħ.